One Night Stand qed jiġi miġjub lilkom b'mod esklusiv grazzi għal Inglot. Inglot brings you the power of colors. Be unique. Try out the new Colorplay collection where color comes to life. Rainbow eyeshadow palettes, unique shades of lipstick for you to customize and create. Mascaras and eyeliners for you to mix and match. Be bold. Be color. Be free. Be Inglot. Flimkien, ma? Live life the Bay way. M. De Mayo Wines and Spirits. Opel, Flimkien, ma? Cars International Limited. Halber and Bonds. Regime Skincare Program. Lasco Supermarket. Very Fino. Code Zero Hair Interpreters. Għal One Night Stand tal-lum Iva bdejna bil-mużika ta' Shakira u Rihanna, silta mużikali li baqgħet impressa f'moħħi wara li rajt il-music video tagħhom. Can't remember to forget you fil-fatt dan il-music video jekk għadkom ma rajtuh xi simgħu minni, parir personali intom l-irġiel araw ħax wara li taraħ tinduna kemm dawn iż-żewġ tfajliet huma mimlijin talent, kemm huma għaġli, kemm huma kapaċi juru l-anatomija tal-ġisem, kemm huma kapaċi u kemm huma tajbin bil-karizma u kif ukoll it-talent tagħhom. Fil-fatt, jekk jiena xi darba nkun fortunat biżejjed li niltaqa' ma xi waħda minn dawn iż-żewġ tfajliet żgur u mhux forsi li ngħidilha int missierek terrorist. Għalfej? Għax int bomba. Le? Ma tantx inta jeb għall-pickup lines veru u forsi għalhekk għadni single. Però m'hemmx tagħmel. Sinjuri nilqgħukom għal One Night Stand tal-lum, One Night Stand mimli emozzjonijiet kif ukoll affarijiet differenti. Fil-fatt, l-ewwel One Night Stand tiegħi llejla hija persuna li nafa ftit mhux ħażin bejnietna kienet l-ewwel girlfriend li kelli. Veru jinkelli xi 5 jew 6 u jkella 4, però hekk konna ngħidu jiena wi. Fil-fatt din il-persuna kemm il-darba rajnija fuq programmi televiżivi differenti. U llum sejra titkellem magħna dwar sitwazzjoni kif ukoll esperjenza li għaddit minna ftit tal-ġimgħa ilu u li hija kemmxejn diffiċli. Ħaniltaqgħu ma' Solange Asa. Kif inti kemm bdejna b'mużika klassika? Għax soli, u Solange. Kif inti? Alright, thank you. Insellimlek, preparata lesta? Iwa. Għandna ħafna affarijiet differenti, kif ukoll għandna ħafna emozzjonijiet differenti. X'ne rakkuntaw jiena vera looking forward biex nisimek titkellem. Ħalli talbok takkomoda ruħek, sabiex jiena ovvjament inkun nista' nibda l-konverzazzjoni u nipprepara drink. Ħana millek Captain Morgan Cola. Solange, inti ismek għandu oriġini Franċiżi u Latini. U taf xe fisse? Vero, vero. Jina franċiża li naf, il-Anġlu ta' xemx. Proset, Sol Anġ. Fil-fatt, miegħek Solange kif tiġa semmejt, sejrin nitkellmu dwar esperjenza ftit diffiċli li għaddejt minna ftit tal-ġimgħa ilu. Dwar persuna li żgur ħażomma f'qalbek għal dejjem. Però forsi minn qed jarana mid-dar qiegħed jgħid imma l-ditfajla nafa x'imkien jiena. Fejn nafa bħalissa, fejn nafa. Inti Solange għal madwar sentejn, u x'naħseb sentejn, kont tagħmel parti mill-programm tant popolari tista' tkun int. Kont għadek ovvjament iżgħar għax ilu ftit żmien mhux ħażin. Kemm kellek żmien? 16 sena, ġifieri 12 sena ilu. 12 sena ilu. X'memorja għandek hekk ta' dak iż-żmien? Dak iż-żmien jiena kont għadni l-iskola nistudja ġifieri għalija kien li nidher fuq television, irid inlaħaq ma l-istudju, għamilt low levels, mbagħad wasalt għal-low levels. Kien żmien vera sabiħ, intqajt ma' ħafna nies, għeni nifforma l-karattru tiegħi li għandi llum u kien żmien ukoll tabbikija, xina vera kont nibki waqt l-istejjer, infatti kemm jista' jkun kont noħroġ barra mill-istudio. Kont emozjona ruħek. Ħafna, speċjalment meta kienu jiġu nies jew tfal li wara ftit ġimgħat kienu jiġu niesa, vera kienet tkun diffiċli. Allura kont noħroġ mill-programm dak il-ħin. Għandna filmat żgħira ħadna ta' dak iż-żmien, ħa naraw.
We call on you for two. Roberta Usolange. Said we are always small. Tell them my cool heart. Urin habatiak my cool heart. To start on it. Iġveri inti kont waħda minn dawk li ta' kull nhar taħat kont qum vera kmieni. Mela, kont inqum f'xi l-ħamsa w'nofsa fil-għodu, ġifieri ġieli kont noħroġ, mhux kont nagħmel sa l-ħamsa w'nofs, imma kont nagħmel sa sija qabel passejra. Ħassan malajr? Eżatt. U teq passejra. Wara dan il-programm mbagħad kien ukoll forsi jaraw fuq drama partikolari, drama vera popolari. Eżatt. Intu kont l-lux f'Ġiżellux. Kont waħda mill-fjuri, waħda mit-tfajliet. Kienu sente jippakjati filming, pero zmin li vera nimmissi, anki tfajlit vera nimmissjom li konna nkunux da konna ntaw kozi kull narta sibtu ħatta l-filming. U vera nimmissjom, ħafna. Ħana raw silta minnu. Signori, zifnu għaliko, tafu xantkom tamlu? Insomma, lasla fideko. Nar tal-audition imma meta kellek l-audition għal-Ġiżell tiftakara? Ejja. Kont mort u kienu qalu lna tawna biċċa mill-iskript, mbagħad saqsewna jekk niddejqux li jkollna kissing scene. X'għattilhom? U jiena dak iż-żmien tilhom mingħajr ma saqsejt il-boyfriend tilhom le mhux problema lija, ġifier qasbi saqsejtu. Abbattu deċidejt jiena. U qalu lna kien nafux nisfnu, għax kienet importanti li peress li aħna kellna ħafna xeni ta' sfin, jekk nafux nisfnu jew niddejqux li jkollna ċertu ħwejjeġ bħal l-inġerie li nidru fuq television, tilhom le mhux problema. Solange, inti ftit tal-ġimgħa ilu għaddejt minn esperjenza naqgħa diffiċli. Il-boyfriend li kellek Karl tilef il-battalja sfortunatament li kellu kontra il-kanser. Inti tqisek vera fortunata li ntqajt ma' Karl. Għax Karl kien persuna ċajtir, persuna pożittiv ħafna. Ħafna. Però kif intqajt ma' Karl inti? Nista' ngħid li Karl intqajt miegħu tru l-mami tiegħi għaliex kienu jaħdmu flimkien. U kont għaddejja minn żmien vera diffiċli għax kont spiċċajt minn relazzjoni oħra. U Karl kien il-bniedem li beda jitkellem miegħi u jiena kont immur naraħ l-isptar. U kien joqgħod ikellimni u kien ngħid lalu dal-bniedem qisu jafni. Kif il-mod kif qed jitkellem, jaf minn xiex jiena għaddejja, u qed jiena se noqgħod nibki u nagħmel għaġeb għax spiċċajt minn relazzjoni x'misni nagħmel jiena lil dal-bniedem minn xiex inhu għaddej. U hekk kien kif rajtu kienet love at first sight. U għadni niftakar l-ewwel ġurnata li ħriġna kien April Fool u bella li xajta. X'għamillek, x'għallek me? Għaliex dak kellu jidħol l-isptar, kien dieħel xi jumejn wara. U konnilna niftemu li dil-ġurnata noħorġu biex immorru niklu, morru mixja, u ċempilli fil-ħodu għalli jiddispjaċina, għalli però ċempilli mill-isptar biex nitħol urġenti. Għetlu l-għallu, t-lilna niftemu tant, għetlu dil-ġurnata jgħidi tant nistennija, jina ma kont xol, għax kienet holiday, t-lallu, t-iwa, għetlu ma biex ta' melu tajna. U jina miltu dwejja, għek xorta l-bistu biex immur mijaw l-isptar. Baċċempilli għalli mhux vera ta' kont qed niċċajt għal April Fool blajta jien. Kien ċajtir, imma kien romantiku ħafna wkoll. Mhux għamillek sorpriża vera sabiħ. Iva, kont ix-xogħol għal xi naħdem il-bank u ġi dar-raġel bil-fjuri kont qed naqdi n-nies. U fil-pront insomma dort u għalli Solange qasatlu iva, għalli hawn daw għalik. Qatlu jien għalija. Batni triet u bdejt nibki, bat ftaħt il- l-envelop u kien hemm miktub li minn għandu vera bkejt u ċempiltlu nibki, ħaseb li ġrali xi ħaġa. U dak il-ħin kien on the way għall-isptar, jiġifieri xorta fil-sitwazzjoni li kien, xorta għadda qabel jixtri l-fjuri u batom li x-xogħol u vera apprezzajt, vera bkejt, vera kienet sorpriża sabiħa. Mhux ukoll mortu għawdex u b'mod sorpriża oħra kien għadek. X'kien qallek eżatt? Għaliex konnet niftemu biex immorru weekend break, għax kien ilu jgħid li mmorru naqra tlettim fl-Ukanda, li naqas ma nadux tlettim, għax aħna dejjem il-weekends li sptar ħafna drabi konna naddwom. U kellna weekend off, u għalli mmorru fl-Ukanda, u jiena noqgħod San Ġiljan, Pembroke, insomma viċin,
Uri timmur flukanda San Ġiljan, għatlu jina noqod viċin għamur jisni faċċata ta' d-dar, bidlu naqra. Għatlu jammur u għawde xan bidlu, għallu le għawde, għallu insomma għallimbat naraw. U wasal il-ġurnata, insomma u li li għalli li bukja flukanda li kienet emmek San Ġiljan, unbat jina ċettajtu għatina mxan għatin għor, għatina mmur fejmur, l-importanti li ma kunux l-isptar. U wasal il-jom u għalli triċ qabel immorru għalli xi check-in qiegħed fis-satej għalli triċ qabel fil-għodu għalli nitilgħu għawdex nieħdu lunch. Qed lu jiex x'idejja tlu proset thank you. Mbagħad qalli ġibli naqra l-karta tal-check-in tal-lukanda għalli nikkonferma l-ħin tal-check-in qed lu alright. U kienet isuq dak il-ħin jiena ġbidt idi, ġbidt il-karta ftaħt u nsib nara check-in qed gow żewġa lukanda għawdex. Qed lu hi mela ħammarwa. Kien vera hekk sorpriżi vera kien. Sorpriżi. Kien ukoll ħappagantalek ħafna. Iva. Kien jinqalab biex ikant imma jew le. Ma tantx kien jinqalab. Imma kien jipprova. Kien jipprova. Fil-fatt kien ħappagantalek kanzunetta ħafna li għandha x'taqsam ma' ismek u mhux rajna interpretazzjoni impeccabbli minn għand Gianluca u Ira. Xemx. L-ewwel darba li qed nisma'. X'kien jagħmellek jiġifieri kif kien joqgħod kant taħtejna? Konna nkunu l-isptar għax dejjem kien ikun fis-sodda u jnaħdejh fil-poltruna u joqgħod ifittex minn għax dejjem fuq il-laptop. Joqgħod ifittex id-diska minn YouTube bil-lyrics u kien jintefa' jkanta, jaqbad ikanta. U jiena dejjem nibki u joqgħod jgħidli xejn u joqgħod ħares lejja. U joqgħod ikanta. U joqgħod ikanta bil-lyrics. Għal diversi xhur u għal diversi ġimgħat kważi kważi stajt qattajt ħajtek l-isptar ukoll. Eżatt, eżatt. Infatti minn hawn sellem in-nurses u t-tobba kollox. Kien nagħżom familja oħra lija x'inha kont ngħix hemm praticament kważi. Iktar kmin semmejna lek ir-romantiku wkoll. Fil-fatt Valentine's Day li għadda ta' kard li kien fiha veru kliem sabiħ. Inti tgħid li ma jirnex ilek x'taqra u x'vera. Però aħna ħanaqrawhom minn flokok tajjeb. My one and only. For the past 10 months, I have never stopped for a moment trying to believe how lucky I have been to have you in my life. You have filled me up with courage, strength, hope, but most of all the will to keep going through this rough patch. I seriously wonder at times if I could have come this far without you. I honestly, hand on heart, never met such a kind-hearted, patient, understanding, loving and caring person in my entire life. Not only do you have such an amazing character, but you certainly top the list of the hottest girlfriends I have ever had. You're almost unbelievable, a perfect 10. To sum it all up, you are one of a kind, and I simply adore you. I love you with all of my heart and desire to keep on doing so for the rest of my life. From your boyfriend, Carl. Fortunatament il-kart tgħidlek vera ftit ġranet. Eżatt, erba' tim qabel. Hekk l-aħħar mument x'ġara eżatt? Nixtieq ninsihom għax ma tantx kienu momenti sbieħ. Le jiena li niftakar biss li fil-għodu li nixtieq nibqa' niftakar li fil-għodu għetlu l-baj, is-soltu x'ina kont rieqda fl-istess kamra ħdejh. Mort tax-xogħol, is-soltu għetlu I love you ġdim konna ngħiduha kuljum u tlaq tax-xogħol u mbagħad ċempluli li kien qalb ħażin. Huma momenti li vera nixtieq li ninsihom. Għandek raġun 100%. Tħossok fortunata li ltqajt ma' Carlo sfortunata li tlift l-imħabba ta' ħajtek. Le, fortunata għax vera tgħallimt minn għandu bniedem jiena bniedma pożittiva, però għadni ħdejh m'iniex pożittiva, xuf vera bniedem pożittiv, kuraġġuż, laqgħet qalaħ jew għajma. Konnejt kiku jina naħseb neġi fl-istat tiegħu ma jirnex ilix inżomm l-istess pożittività u jiddaħħa li kellu. Xi tiga saħħ imma li tiqpa' dejja l-qudiem hija xi ħaġa li sfortunatament m'ilikx li għaddejt minnha, però thanks God tara kellhom il-ġurnata vera b'saħħtek, vera ġolli, vera pożittiva. Hemm xi tiga saħħ imma li tiqpa' dejja l-qudiem? Naf li kieku qed jarani
irridni li nibqa' għaddejja kif jiena xu anki jew l-istess meta jiena kont spiċċajt mir-relazzjoni kien jgħidli ejja kuraġġ għax jiena meta kont fl-istess sitwazzjoni tiegħek ma kontx daqshekk l-istek ġoli u nitħawek. Fimni għalija was forz doppju li irrid inżomm nipprova kemm jista' jkun inżomm l-istess karattru li għandi. Però żguru ħabba fih jiena li qed nagħmel għax naf li ridni li kieku joqgħod ma jkunx kuntent żgur joqgħod jarani nibki. Xi ħaġa żgħira lill-koppji li qegħdin jarawna, forsi li għadhom kemm jilletikaw jew forsi x'tgħidilhom. Biex iħallu l-ġiliet, għax m'hemmx jiena nixtieq ħafna li kieku Karla dumana u nimmissjah immens kuljum. U ma nqogħdux niġġieldu fuq affarijiet żgħar taf kif. Umma ħela taħin, għalija jiena knarom. U jien taf x'dejjem ngħid qatt ma tmur torqod qabel ma tagħmel paċi. Iva, dik dejjem. Infatti jiena qabel tlaqt minn ħdej ħatlu I love you dik dejjem u kien jgħidli mitu kuljum qabel nitlaq. U ma jiddispjaċinix, m'għandix regrets li jiena ma xtaqt ngħidu xi ħaġa u mettilux. Proset ħafna. Hemmhekk jien għandi apparat vera sofistikat li permezz tiegħu dejjem jirnexxi li nsib mużika li tkun għall-qalb il-one night stands tiegħi. Naraw naqra x'hemm għall-qalbek, ħanimxi minn hawnhekk, tħobba l-mużika Solange int? Ħafna, tin il-ħajja. Ħa naraw naqra x'mużika ser insibu. Ċaċċa. Min fakrek? Fin-nannu tiegħi. Veru, x'isbu? Innannu Santino, jien għandi innannu tiegħi jħobb ħafna jisfel. Veru, kemm għandu żmien? Għall-età tiegħu għandu 86 jidhirli 86. Isa ħejġ veru mhux żgħir. U għadu fuq ruħu. U għadu jisfen sal-ġurnata tal-lum u jekk ikun hemm daw is-songs jgħajjatli x'ina kon nisfen u ejja ħanisfu flimkien. U hekk nixtieq li sa dik l-età nkun għadni hekk indawwar in-nies fi sfin. U b'daqshekk enerġija. In-nannu tiegħek kien jaħdem fl-armi, x'kien jagħmel? In-nannu kien chef fil-Navy, kien sajjar ir-Reġina wkoll. Mhux sajjar lila, sajrilha. Għamilha ġo borma u qatt jagħmilha lill-majali. Imma n-nannu tiegħek intaqa' vera b'mod differenti ma' n-nanna tiegħek. Eżatt, jiena n-nanna tiegħi hija Napolitana u n-nannu kien il-vapur waqaf Napli, l-port ta' Napli, u ntaqgħu. U ovvjament daw forsi għamel ġurnata jew ma nafx kemm damu hemmhekk. U tela. U baw jiktbu l-xurxin u nanna għabdet kollox eħe. Tant kienet in love, ippakjat, ħallit il-familja fi żmien il-gwerra. Dak iż-żmien kienet għadha vera żgħira u ġiet Malta ġo pajjiż fejn ma tafx il-lingwa waħidha ma taf il-ħadd u baqgħet tgħix hawn, baqgħet tgħix Malta. Isa ħej. Jiġifieri storja ta' mħabba ta' vera. Il-familja tagħna hemm ħafna mħabba ta' veru. Ħa naraw naqra storja nsibu t-tinsil ta' mużikali. Min fakrek? Soħti. Kem qegħdin aħna intom? Aħna qegħdin tliet aħwa, hemm Tizzjana li hija 8 snin ikbar minni u Luana li hija 4 snin iżgħar minni. U din diska tfakkarni fija għax Tizzjana dak konna morna movie għajna d-dar morna noqogħdu f'post ġdid. U dak iż-żmien kien għandna d-dar kważi xel pratikament. U dik kienet id-diska dak iż-żmien li jiena vera kont inħobb. U waqti tant dejjaqta nagħmel play fil-kazett, dak play. Dejjaqta tefa' ta' ġo basket u tefa' tiri fuq il-gwardaroba tal-mami. U dort itlaħu mur niktak il-mami. U dort kien hemm il-koxxa tal-bib u bqajt diħla ġo fija. U għamil ċaħe, samt għawek u għampani. Allora, diska vera tfakkarni fija. Fakkarek fijom. Qabel ma narqu l-intervista, sfortunatament il-ħin qiegħed jafas, għandi għalik challenge mużikali. The 897 Bay Music Challenge. Solange, ir-ritratt tiegħek qiegħed imuħal hemmhekk, ħansemmek il-basiltiet mużikali differenti minn żminijiet differenti u inti trid tgħidli mill-liema era ġejjin jekk hux mis-sittinijiet, mis-sebgħinijiet, tmeninijiet jew disajnijiet. Aħ jaraw Karl għax vera jaw. Veru, tinkwita xara, ħajajnek, għandi feeling li ħajajnek, ara tlaqna. Elvis, Suspicious Minds. 60s. Sittinijiet, eżatt, għattara, sittinijiet l-ewwel silta mużikali irnexxielek. It-tieni. Nidaw, 90s. Disajnijiet Spice Girls. Tlaqna t-tielet silta mużikali. Abba, gimme. 70s. Sebajnijiet, għattara 75 punt. Irrabaw l-aħħar silta mużikali.
Tazmin, nadam. Design, no. Design, jitu għol, Barbie Girl, li tara ħarna xilek taqqat il-mid-punt. Mela, tara. Metlik xiena l-ħajjina. Ideja, vera. Mid-punt, mid-punt għalik Solanġina, sfortunatament il-ħin miegħek. Għaddili, nawguralek il-komplement u nawguralek dak kollu li tixtieq qalbek, nawguralek ħafna momenti sbieħ kif ukoll. Minħeġġek sabiex tiqbal persuna pożittiva li inti għax nemmen li mill-esperjenza tiegħek tista' tagħmel ħafna ħafna ġejt u tista' tgħin ħafna il-persuni li qegħdin jarawna minn hemm barra. Għalik għandna ftit rigali żgħar ukoll grazzi għal partners tagħna Code Zero għandek ftit prodotti. Għaxxar grazzi għal partners tagħna Fino għandek ftit ornamenti għaddar kif ukoll. Grazzi għal partners ġodda tagħna u hemm għandek algae scrub sabiex tibda tipprepara għas-sajf tajjeb ħalli għall-beach inkunu tajjeb. Grazzi għal perfumes għal għandek selezzjoni ta' iktar ħames fojaħ popolari magħkom innisek ukoll grazzi għal Inglot għandek selezzjoni ta' eyeshadows kif ukoll il-fieħa My Secret. Grazzi għal partners tagħna Moroboshi għandek sushi treat għal tnejn minn nisa biex tmur tiekol is-sushi u tqatta' naqra sister time moħħtok għax naf li moħħtok bħalissa għaddejn naqa' mhux ħażin bħala relazzjoni tajba mhux vera. Għadin support jew ħadu anki salif biex joqgħdu miegħi tnejn li huma, ġifieri napprezza ħafna anke l-familja tiegħi, napprezza s-support kollu li qed insib minn nista' madwari. Aħna nirringrazzjawk ħafna tal-li kont qiegħda magħna hawnhekk, ħammorru għall-waqfa żgħira tar-riklami kif niġu lura sejrin niltaqgħu mal-ewwel koppja finalista tal-kompetizzjoni tagħna CES. Fil-fatt din il-ġimgħa l-ġimgħa d-dieħla u l-ġimgħa ta' wara sejrin tiltaqgħu ma' tliet koppji finalisti dawk il-koppji li qegħdin fiċ-ċans li jerbħu tiġ tal-ħolm li jiswa 40,000 euro. Però qabel ma nħallikom nixtieq nfakkarkom malajr dwar il-kompetizzjoni oħra tagħna, kompetizzjoni Code Zero. Meta intom tixtru prodotti Code Zero minn inter hairdresser tagħkom qegħdin tingħataw kupun li aħna qegħdin neħeġġu ġukom sabiex tibatuħ fuq dan l-indirizz li qegħdin taraw palissa fuq l-screens tagħkom. Meta intom tibatuħ tkun qegħdin titħlu fiċ-ċans li darba fix-xahar terbħu voucher ta' 50 euro grazzi għal prodotti Code Zero. 50 euro intom kif ukoll 50 euro il-hairdresser tagħkom. Kif ukoll qegħdin nagħmlu sejħa tfajlit kollha l fuq minn 18-il sena dawk kollha li jixtiequ jkunu l-wiċċ uffiċjali tal-kampanja pubbliċitarja li jmiss ta' Code Zero sabiex jibatulna ftit informazzjoni fuqhom kif ukoll dwar ir-ritratt tagħhom. Jibatulna fuq dan l-email address li qegħdin taraw bħalissa għax qegħdin ifittxu fajlet il-fuq minn 18-il sena sabiex ikunu parti mill-kampanja pubbliċitarja ġdida ta' Code Zero. Aħna ħanneqfu għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura sejrin niltaqgħu mal-ewwel koppja finalista tal-kompetizzjoni tagħna CES. Ekuris kal Pigment Coloring and Hair Rescue Treatment huwa trattament immirat għal min nixtieq jagħti impressjoni ta' ras xara aktar mimlija. Permezz tat-teknoloġija rivoluzzjonarja ta' Ekuris kal Pigment Coloring jiena ta' kulur lill-basla tax-xar. Tikka ħdej tikka ta' l-impressjoni li x-xar qiegħda tisponta. Iltaqajna ma' Vince li għamel użu minn dan it-trattament. Saqsejnieh kif sar jaf bih u kif qed iħossu. Sirt naf it-trattament tqajt ma' ħbib tiegħi wakal, ħajjarni biex nagħmilha, nara ħafna differenza fl-apparenza tiegħi, nħossni komdu, nirrekomandah ikun minix tiq jagħmilha. Għal aktar informazzjoni dwar Ekuris kal Pigment Coloring ċemplu issa fuq in-numru 2164 7858.